Mill-uffiċċju tad-Daforte Real Estate il-Ħamrun, jiena Mario Fenek, CEO tal-kumpanija, nilqakom għas-sitt episodju tal-programm popolari Daforte il-Mażolin. U bħas-soltu ma nistax ma nirringrazzjax lil kulħadd tal-kummenti sbieħ li tibatuli u anke dak li tajduli personalment għal kwalità ta' din is-sensiela. Dan huwa x-xahar ta' Diċembru u allura x-xahar tal-miliet, ix-xahar favorit tiegħi, fejn ħafna familji jingħaqdu u jiċċelebraw il-festi flimkien. Naħseb perswas li taqblu miegħi meta ngħid illi l-għaqda m'hawnx isbaħ minnha. Ħanieħu din l-okkażjoni biex inwassal xewqa sbieħ lil kulħadd, speċjalment lilkom it-telespettaturi. Is-sidien li jaċċettaw ikollhom darhom f'dan is-sensiela u l-aħħar mhux l-inqas it-tim kollu tad-Daforte, illi mingħajrhom dan qatt ma seta' jsir. Mela, x'għandna għal dan l-episodju? It-tim tad-Daforte reġa' rnexxielhom jażlu 8 proprjetajiet tal-ogħla klassi u ħanistidinkom tiġu wasla miegħi ħanaraw x'għażlulna. Tlaqna. Nibdew dan l-episodju billi mill-uffiċċju tagħna tal-Ħamrun tlaqna San Pawl il-Baħar. Ta' 2 minuti il-bogħod bil-bass mill-Bajja, fejn hemmhekk ġie magħżul appartamentarius fit-tieni solar, ġo triq fera kwieta u residenzjali, il-bogħod miż-żoni u l-konfużjoni turistiċi. Mifrux fuq 90 metru kwadru, dan l-appartament għadu kif ġie riferbixjat totalment u għalhekk għandu kollox ġdid, inkluż l-amara u kull ma qed tara ġo dan il-filmat. Żewġ dikmamar tas-sodda, u 2 oħra tal-banju. Kif ukoll tarazzin fuq quddiem u ieħor wara, ideali għall-inxir. Nirrikomanda li tikkuntattja lil Joseph Larry Soler fuq 9949 5960 għal aktar informazzjoni. U minn San Pawl il-Baħar tlaqna lejn ir-Rabat, fejn l-aġenta tagħna Lorraine għażlet dan l-elevated ground floor maisonette bellezza. Mifrux fuq 220 metri kwadri, dan il-maisonette imqassam vera sabiħ u oriġinali. 3 dikmamar tas-sodda, u 2 tal-banju. Dan il-maisonette għandu bitħa interna vera mdaqsa. U bitħa kbira oħra fuq wara. Qed jiġi offrut komplut bl-amara u b'kollox kif qegħdin taraw f'dan il-filmat. Kif tidħol f'din id-dar, tiġi milquh b'open plan kbira, arjuża u bellezza, kompluta bikċina ta' ditta magħrufa, kif ukoll kompluta bl-appliances kollha. Inkluż ma' dan il-maisonette għandu garaxx semi-basement fl-istess blokka li jesa' 3 karozzi kbar. Għal aktar informazzjoni fuq din il-proprjetà, wieħed jista' jikkuntattja lil Lorraine Grek fuq 9926 1557. U issa rħejna għal-ħallija fejn l-aġent tagħna Bashir għażlilna dan l-appartament lussus u fl-opinjoni tiegħi wieħed mill-aqwa proprjetà f'dan l-episodju. Appartament fl-ewwel solar ġo triq vera sabiħa u residenzjali. F'wieħed mill-aqwa villaġġi
infittex f'Malta. Dan il-post huwa mifrux fuq 190 metri kwadri u kif tidħol wieħed għandu jsib sitting dining lussuża u attrezzata b'kollox inkluż fireplace kbir u bar. Kitchen living separata, b'gallerija għal barra imdaqsa u arjuża u inkluża bl-amara lussuża kif qegħdin taraw. Box room, żewġ tikmamar tal-banju fejn il-mejn attrezzata b'heated flooring. Għandek ukoll 3 tas-sodda double fejn waħda minnhom għandha tarazzin sabiħ. Din il-proprjetà qiegħda fuq is-suq, fully air conditioned u fully furnished kif qegħdin taraw fid-dettall. Nirrekomanda li wieħed għandu jagħmel appuntament biex tarawha għax dan il-filmat qasir ma jiġġustifikax din il-proprjetà. Għaldaqstant, wieħed għandu jikkuntattja lil Bashir Wakil fuq 99 00 1818 mill-aktar fis. U minħallija erħejna n-naxxar, viċin il-Knisja l-Kbira, fejn hemmhekk dħalna ġo entratura qisha tal-lukanda 5 star. U hemmhekk fir-raba solar dħalna ġo combined enormi ta' appartament ġdid f'jamant u lussuż. Kitchen sitting dining li fiha madwar 70 metru kwadru, attrezzata bikċina bellezza u moderna inkluż l-appliances. 3 kmamar tas-sodda ixxamplati. Walk-in wardrobe, 2 tal-banju u tarazzin spazzjuż fuq wara. Dan il-filmat kull ma qed juri ftit mill-kwalitajiet ta' dan l-appartament u għalhekk nirrakkomandjaw serjament li tikkuntattjaw lil Delia Fenek fuq 7984 8802 għal aktar informazzjoni jew għal min huwa interessat għal xi appuntament biex tarawh. U minn naxxar erġajna tlajna lejn ir-Rabat u hemmhekk il-kollega tiegħi Christopher għażel appartament lussuż ġewwa Pjazzetta. Fl-ewwel solar u mifrux fuq 140 metri kwadri. Dan l-appartament għandu 3 tikmamar tas-sodda mdaqsin tal-banju, open plan kbira u arjuża u bitħam daqsa fuq wara. Għal aktar tarif, wieħed għandu jikkuntattja lil Christopher Rapenet fuq 99 47 5441. Bqajna telajn il-fuq u wasalna il-Mellieħa fejn hemmhekk kollega ġdida tagħna ħaditna ġo penthouse eċċezzjonali. Veduti u isajn li jġibu sal-gżira ta' Għawdex u lilin, inkluż għallija meta t-temp jippermetti. Penthouse unika u viċin il-bżonnijiet kollha u mifrux fuq 210 metri kwadri. Kif qegħdin taraw fuq dan il-filmat, is-sidien ma żammewx lura fejn tidħol finishing u furnishing. Barra minn dak li qegħdin taraw, wieħed isib water filtration system li tissupplixxi l-penthouse kollha. Ġakuzzi li jakkomoda 6 persuni, 16 il-pannella solari, solar water heater, fireplace oriġinali tal-ħatab u ħafna ekstra soħra, inkluż sistema ta' arja kondizzjonata fil-post kollu. Kollox ta' kwalità prima u ta' ditta li se jibqgħu mal-post. Jikkonsisti f'10 tikmamar, 3 minnhom tas-sodda.
l-erba tal-banju. U possibilità ta' garaxx ta' 4 karozzi. Ma ninsiex ngħid illi l-arja hija inkluża mal-post. Però għal aktar informazzjoni fuq din il-proprjetà aħjar wieħed jikkuntattja lil l-arja Musu fuq 7904 4464. Għajna l-mellieħa, però tħallna aktar il-ġewwa. Sewwa sew il-qortin fejn hemmhekk morna naraw bungalow fuq ix-xefaq tal-wied. Tista' timmaġinaw il-veduta li toffri din id-dar mit-tarazzin enormi li tikkonsisti wkoll fis-swimming pool kbir u modern. Mifruxa fuq Tomna Art, din il-full attached bungalow hija l-ħolma ta' ħafna nies u tista' tkun realtà għal dik il-persuna li tikkommetti ruħha għaliha. Tikkonsisti f'entratura sabiħa, living room u kitchen dining separata li jagħtu għal tarazzin u għal pool. Tlieta tas-sodda u 2 tal-banju. Drive-in ta' 6 karozzi u garax ta' 3 karozzi kbar. Qiegħda tiġi offruta fully furnished u libra u franka minn kull biżijiet. Però għal aktar informazzjoni fuq din il-proprjetà partikolari wieħed għandu jikkuntattja lil Joseph Paċ fuq 9904 9596. Wara l-qortin għajna telajn il-fuq, però din id-darba kellna naqsmu l-fliku u warħejna għar-raba Tawdex. Hemmhekk Gerrit Vella ħadna ġo House of Character, vera tilqak. Edda fil-qalba tar-rabat l-antik ġo sqaq sabiħ ħafna u mimli kollu pjanti u fjuri li jagħtu ambjent vera sabiħ u tranquill. Din id-dar hija mifruxa fuq 3 solari fejn kull solar huwa mifrud b'taraġġ wiesa u komdu bi skylight li jagħti għal fuqu u fl-istess ħin idawwal id-dar kollha. 3 tas-sodda u 2 tal-banju. Kċina separata u living room marjuża ħafna. Inkluż madankollu għandek bejt sħiħ li joffri veduta sbieħ tal-madwar. Nirrekomanda li tikkontattjaw lil Gerrit Vella fuq 7999 2078 għal aktar informazzjoni kemm fuq din il-proprjetà kif ukoll fuq proprjetajiet oħra ġewwa l-gżira tagħna ta' Għawdex. Grazzi tal-li bqajtu miegħi sal-aħħar. Prosit kbira tmur lis-sidien tal-li aċċettaw li ntellaw darhom f'dan il-programm. Però l-aqwa grazzi tmur għat-tim tad-Daforte li rnexxielhom għal darb'oħra jażlu din ix-xelta u s-sabiħa ta' proprjetà li bla dubju huma adattati għal dan il-programm. Infakkar illi repetizzjonijiet tal-episodji kollha tad-Daforte il-Mażolin tista' ssibuhom fuq il-YouTube channel kemm tad-Daforte Real Estate kif ukoll fuq iċ-channel personali tiegħi. Napprezza li waqt li tkunu hemmhekk tagħmlu subscribe għax tkun qed tgħin ħafna iċ-channel tagħna. U kull darba nintellaw xi filmat, intkom tkunu tafu bih. Nistidinkom tinaqdu miegħi
ix-xahar id-dieħel għas-7 episodju ta' Da Forte il-Mażulin. Ma fadalli xejn inżid, ħlief jiena Mario Fenek u t-tim kollu ta' Da Forte nixtieqilkom il-miliet it-tajjeb lilkom u l-familji tagħkom kollha kif ukoll sena ġdida mimlija risq, saħħa u paċi. Insellmilkom.